Jekk fajnejn id-dinja tilef il-battalja fil-fidi Renzo rebaħ il-ħajja ta' dejjem. Bħalma Ġesu der li tilef il-ġlieda mal-mewt iżda mbagħad rebaħ ftit wara. Illum qed inselmu persuna li jekk kont murħdeħ fidi batuta kien jara kif jagħmel biex iqawwijilek. Hekk qal Dun Albert Buħaġar, assis minn Ħaltarxin u li kien ħabib ta' Renzo Gawċi, artist popolari li għamel ħafna xogħlijiet f'diversi knejjes u rħula madwar Malta u Għawdex u nata l-aħħar tislima it-tnejn wara nofsinhar fil-Knisja Arċipretali ta' Ħaltarxin. Dun Albert qal li sa minn meta kien għadu tfajjel jiftakar lil Renzo b'moħħu fl-arti, ipinġi jew jiskolpixxi. Ibendenju ta' Ħaltarxin, Renzo dejjem ħabra ħal twelidu u għamel diversi xogħlijiet fil-Knisja Arċipretali, fil-Każini tal-Banet u anke madwar il-lokalità. U baqa jaħdem fil-parroċċa sal-aħħar, tant li l-aħħar xogħol tiegħu jinsab mal-kopla, sett anġli li għadhom mottija u li ma kellux iċ-ċans jarhom jitgawdew mit-Tarxiniżi. Dun Albert kompla li Renzo dejjem emmen li minkejja l-isfidi ta' saħħa li kien għaddej minnhom Alla kien qrib tiegħu, tant li dejjem kien item talbu bil-frażi tkun magħmula rrieda tiegħek. Bħalissa qed jara wiċċ Ġesu, il-Madonna, il-Qaddisin u l-Anġli b'wiċċhom vera u mhux aktar tal-karta pesta jew tat-tafal. U segwa t-talim tal-Vanġelu u uża t-talenti kollha li Alla taħ għax kien imżejjen b'ħafna erf u talenti li għaddihom lill-oħrajn, anke pariri li kien jagħti. Dun Albert sellem lil Mart Renzo u lil ulidhom li għalkemm issierhom illum hu sejbqa' aktar fiżikament magħhom u sejbqa' magħhom f'qalbhom u f'moħħhom. Renzo dejjem emmen li l-ħbieb għandek iżommhom qrib tiegħek u għalhekk issa Alla se jżommu qrib tiegħu. Fit-tmiem l-omelija ċabċipa kbira dwiet mal-Knisja Arċipretali kollha, hekk kif Dun Albert għalaq bil-frażi Grazzi Renzo. Fil-bidu taċ-ċelebrazzjoni l-Arċipriet Dun Chris Sellul qal li matul ħajtu Renzo irrifletta s-sabiħ tal-ħajja bix-xogħol ta' jdejh. Qal li hu ta' ħajtu għall-oħrajn fix-xogħol tiegħu li bih anke faħħar lil Alla. Mal-wasla fil-Knisja, Renzo kien akkumpanjat minn korteo immexxi mill-Arċipriet u bis-sem tal-5 fratellanzi tal-parroċċa u fit-tmiem iċ-ċelebrazzjoni il-Banda Marija Annunzjata ta' Ħaltarxin waslitu sa' ċimiterju tal-lokal fejn imbagħad Renzo kellu difna privata fil-qabar tal-familja.